Lahwa fl-Australja, kull-nar ta' erba' fil-disa' ta' fil fuq Waqt zjara fil-bini tal-mol ta' Business Registry fil żejtun il il-Prem-Ministru Robert Abela il-taqa ma diversi entitajiet li operaw minn din il-binja. Il-reġistru k-instrumental li biexiġu introdotti bitliet leġizlattifi importanti li waslu għal-ġurizdizjoni maltija aktar robusta fuq livell internazzjonali. F'din zjara il-Prem-Ministru id-dawar ma sezzjoni tal-arkifi mill kap Eżekuttiv u reġistratur Dr. Geraldin Spiteri Lukas li spiegat li lawa reġistrazjonijiet imorulura għas-sittinijiet. Għawnek il prem Ministru Zar u koll l-Uffiċini ta' Gaming Malta fejn fl-imkien l-kap Ivan Filletti il-ta' u ma' diversi ħaddiema li ġejjem minn kumpaniji differenti fl-osma tal-lob digitali u l e li operaw minn Basecamp spazju apposta fiħdan gaming Malta fos dawk li jaħdmu f'dan l-spazju hemm kumpanija Ingliża Draw and Code li tiffaċilita r-riċerka u l-iżvilupp fit teknologija immersiva. Hawnhekk ukoll hawn opportunitajiet għal studenti universitari li ridu jkomplu karriera f'dan is-settur. Teknoloġiji emerġenti oħrajn kienu diskussi ma' tmexxija ta' tekemti bil-kapes guttiv u Grishti jispiega kif qed jassisti n-numru ta' kumpaniji lokali biex jespandu il-bot minn u jippromovu l-ekosistema teknologi. Dica tapais na... Għawnek il ministru żaru wkoll Finance Malta biċ-Chairman George Vella jitkellem dwar ħidmet l-entita fis-settur tas-servizzi finanzjarji fejn spiegat li tin tiffaċilita l-kollaborazzjoni u tkabbir għall stakeholders fl-industrija permezz ta' attivitajiet u inizjattivi varji li lkoll jipromovu l-Malta bħala ħab finanzjarju fl-Uffiċċini tal amministrazzjoni tat u dwana ta' Malta, il kommissarju Joseph Karwana, tkellem dwar ir reforma li bdiet is l-oħra fejn dak li kien magħruf l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxi. Strazzjoni tat-taxxa u d ta' Malta fejn ġi spiegat li reforma diġa tħalli l-frott tagħha kif din qed gawdi minn investimenti fit-teknoloġija u żieda f'nies tekniċi ġdijt u modernizzar kontinu fil-proċess interni u anke investiment fl-uffiċini u l binjiet tal-entità dan l-impenna t-wassal biex ikun aktar faċli għall-individwi u l-kumpaniji biex jagħmlu il pagamenti tagħhom fil-ħin u għall-amministrazzjoni stess biex tiġbor idħol kollu dovut l gvern Il-Prim Ministru Roberta kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Fjoxkembri u l-Ministru għal-Finanzi Kajt Karwana.